Minn meta kisbet l-indipendenza 55 sena ilu sal-lum, Malta ffirmat 76 ftehim ta' ħelsien mit-taxxa doppja ma' pajjiżi minn madwar id-dinja. Il-ftehim ta' ħelsien mit-taxxa doppja huwa ftehim li jevita li negozju jħallas it-taxxa darbtejn fil-pajjiż li opera kif ukoll fil-pajjiż fejn jesporta. Il-Ministru Carmelo Abela spjega ma' One News li għadhom kemm tlestew in-negozjati dwar ftehim bħal dan ma' żewġ pajjiżi oħra li se jiġu ffirmati mal-ewwel opportunità tal-laqgħa għolja. Fl-istess waqt, pajjiżna qed jinnegozja ftehim ma' 11 il-pajjiż ġdid, filwaqt li ma' 5 pajjiżi li magħhom diġà hemm ftehim qed isiru taħdidiet biex dan il-ftehim jiġi revedut. Hemm ħsibijiet oħra biex niffirmaw double taxation agreements oħrajn li jkunu qed jinħadmu bejn il-Ministeru tiegħi kif ukoll il-Ministeru tal-Finanzi biex bekk niffaċilitaw aktar il-possibilità ta' kummerġ bejn Malta u pajjiżi oħrajn. Ftehim bħal dan jolqod bosta setturi fosthom it-trasport, l-interessi u l-qlieħ kapitali. Minn barra li jneħħi ċertu tariffi, ftehimiet bħal dawn isaħħu l-prevenzjoni tal-evażjoni fiskali fir-rigward ta' taxxa fuq id-dħul u jiftħu opportunitajiet ta' kummerġ biqlieħ akbar għal kumpaniji barranin li jixtiequ jinvestu f'pajjiżna. Dawn il-ftehimiet jgħinu wkoll biex inkabru il-ħidma bilaterali bejn Malta u l-pajjiżi oħrajn. U bekk inkunu qed noqorbu aktar lejn xulxin mhux biss mill-aspett ta' diplomazija, mill-aspett politiku, imma kif is-settur kummerċjali li tfisser il-ħbiberija bejn il-popli fl-aħħar mill-aħħar li aħna nqarbu aktar lill-popli mhux biss foqsma bħalmu għall-isport, il-kultura u oqsma oħrajn, imma anke fil-qasam kummerċjali. Allura permezz dawn il-ftehimiet inkunu qed inkomplu ntejbu il-relazzjonijiet bilaterali bejn Malta u pajjiżi oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.